It-traffiku, l-faqar u l-isfidi tal-awċin. Dawn kienu wħud mit-temi diskussi bejn il-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u l-preżentatur Carbonaci fejn saret weda biex tingħata tmexxija alternattiva għal ġid tal-poplu Malti u Awċin. Dan il-podcast ma' Carbonaci li se jixxandar il-lejla fid-9 ta' filgħaxija se tagħti stampa aktar ċara dwar it-tmexxija serja li Bernard Grech qed immexxi biha flimkien ma' deputati nazzjonalisti anke mill-oppożizzjoni. Din il-ħidma żgur li se tkompli la darba tingħata l-fiduċja l-Partit Nazzjonalista biex imexxi lil pajjiżna fl-elezzjoni ġenerali li jmiss. Dal-pajjiż bħalissa għandu bżonn Partit Nazzjonalista biex nagħtu alternattiva lil poplu. U dan bis-saħħa ta' kulħadd nerġa' ngħid u anke ovvjament mill-gwida li nagħti jiena, kulħadd qed jifhem li nridu nkomplu naħdmu flimkien u l-Partit Nazzjonalista qiegħed f'dan l-istadju. Bernard Grech fakkar fl-isfidi kbar li l-poplu qed jgħaddi minnhom ta' kuljum. In-nies qed jgħixu qar qed ibatu iżjed, qed jgħidulna dawn l-istatistiċi nerġa' ngħid fatti. Li kieku 92,000 jew kemm kien l-ammont ta' nies fix-xifer tal-faqar inżilna l-80, konna ngħidlek għamilna avvanz, ma konniex inkunu wasal għamilna avvanz, ma mhux naqsu żdiedu n-nies fil-faqar. Li kieku l-ammont ta' SMEs, ġifieri negozji u negozji żgħar, tajjeb li jgħidu li għandhom fiduċja kif sejjer il-pajjiż żdiedet, konna jillek ara mixin il-qoddim. Le, minn Ġunju law komplejna morru lura, żdiedu tajjeb l-SMEs illi il-negozji illi qed jgħidu maħniex sejrin tajjeb li m'għandhomx fiduċja biex jinvestu iktar. U qudiem dan kollu huwa wieħed investiment fis-settur tax-xogħol li jibbenefikaw minnu kemm il-ħaddiema u anke minħaddem. Nistgħu noħolqu u qatt iridu noħolqu xogħlijiet oħrajn u jkun hemm ir-reskilling u l-upskilling u dawk il-ħaddiema mhux talli ma jitilfu xogħolhom il-ħaddiema Maltin imma talli jien qed niggarantilhom li jkollhom pagi aħjar għax se jkollhom xogħlijiet aħjar għax se jkollhom xogħlijiet li jkun qed irrendulhom iżjed. Bernard Grech insista li bħalma diġà qiegħed jagħmel il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem ma' kull individwu u organizzazzjoni għal ġid tal-poplu Malti u Awċin.